il-mexxej mhuwiex akbar mill-partit. Jiena Matthew Borg għandi 29 sena, relazzjoni tiegħi mal-Partit Laburista, jiena partitarju, f'sens minix parti mill-Partit Laburista delegat jew hekk, imma partitarju, trabbet familja imħalta, naħa mal-Partit Nazzjonalista u naħa mal-Partit Laburista, imma dejjem kont inkun ħafna mill-ħin ma' dik il-parti li qed mal-Partit Laburista. Jiena hawn ikber u mbagħad hemm bdejt niskopri u nistudja u realizzajt li kien hemm ċertu valuri bħal ġustizzja soċjali, il-kundizzjonijiet tal-għajxin tal-aktar vulnerabbli, li valuri li kienu ovvjament resquni aktar valuri xellugin lejn il-partit xellugi ta' fis-sistema politika tagħna li kien il-Partit Laburista. U bdejt nivvota l-Partit Laburista, u bqajt nivvota l-Partit Laburista. Jiena bħala Laburista, naħseb anke Laburisti oħra bħali, il-kitbit ta' Defni Karmal Galizja dejjem ħarisna lejhom b'ċertu xettiżmu, u kien għalhekk li anke meta seħħet elezzjoni bikrija minħabba dak li kienet kixfet i jiena xorta rġajt ivvutajt il-Partit Laburista. Issa ovvjament, reċentament, qed joħorġu dawn il-prove tista' tgħid, meta saf tiżmin ilu kienu allegazzjonijiet ta' ġurnalista li ħafna minna l-laburisti kienu jħarsu b'ċertu xettiġi tagħhom, illum qed naraw li huma veri, li hemm nies fl-istat f'pożizzjonijiet għolja ħafna fl-istat qrib il-Prim Ministru li huma implikati fil-qtil tagħha. Jiena li bqajt nemmen fil-Partit Laburista u f'dak li kien jgħid Joseph Muscat u bqajt nivvotalu anki 2017 pereżempju f'dak il-ġen kollu, illum inħossni rrabjat ħafna. Irrabjat u tradut. L-ewwel priorità hija li fuq livell governattiv huwa li l-Prim Ministru Joseph Muscat jirriżenja issa qabel għadha. It-tieni fuq livell nazzjonali qed ngħidu li jsir investigazzjoni fuq kull kuntratt, jekk forsi mhux fuq kull kuntratt ta' xi huwa task kbir ħafna, imma fuq il-kuntratti ewlenin nazzjonali li magħhom messu nies korrotti. Nies bħal Konrad Mizzi pereżempju. Għandu jinstab mexxej ta' Partit Laburista ġdid, mexxej li ikollu l-valuri tal-ħaddiem u t-tip ta' kondizjon tal-ħaddiema fuq l-ewwel u qabel kollox. Li mexxej l-politika ekonomika tiegħu ma tkunx dibbaża billi nitħabbeb iż-żejjed man-negozjant il-kbar u jekk jinħoloq xi ġid bit-trick il-dawn, jiġifieri mbagħad jekk inħorġi jġibu l-hawnhekk. Ikun mexxej li l-ġid ikun trickle up. Il-mexxej mhuwiex akbar mill-partit. Ibqgħu għamlu fil-valuri xellogin tagħkom, tal-ġustizzja soċjali, tal-tattitjib, tal-kondizjoni tal-ħaddiema, l-internazzjonaliżmu, ibqgħu għamlu fl-allianzi politiċi tagħkom, jekk intom laburisti tistgħux tgħidu intom laburisti, intom m'intomx Ġewsefjani, intom laburisti. Aħdmu biex la il-mexxej, la Joseph Muscat, il-mexxej attwali, jitlaq jgħidla llum qabel għada, aħdmu biex il-mexxej ta' warah ikun mexxej li jibdel ir-rotta.